ninsabu fil-jiem zbieħ ta' qabel il-ġrajja kbira ta' t-tweli ta' Ġesu bambin. Ġrajja immortali. Din it-tarbija fit-twelit tagħha kienet kapaċi taqsam iż-żmien fit-tnejn. Iż-żmien ta' qabilha u iż-żmien ta' wara it-twelit tagħha. Imma qabel din il-ġrajja hemm ġrajjiet oħra illi seħħew. L-ewwel u l-akbar waħda hija dik ta' Nazaret. Nazaret. Il-kelma Nazaret tista' tfisser neġer, jiġifieri dak li jgħid Iżajja għad toħroġ fera mill-er ta' Ġesse. Tista' tfisser ukoll Nazaret in-Nażri, wieħed li jikkonsagra lilu in-nifsu lill-Alla għal xi żmien. Bħalma kombinazzjoni smajna dal-għodu fil-qari tal-Quddisa Sansun u Ġwanni l-Battista. Nazaret interessanti illi fit-testment il-qadim kollu l-isem ta' Nazaret qatt ma jissemma. Mhux pereżempju bħal Betlem, Betlem tissemma, Ġeriko tissemma, Ġerusalemm il-kapitali tissemma fl-Antik Testament, imma Nazaret ma tissemma qatt. Imma l-pjan ta' Alla ħadd ma jifhmu. U allura meta waslet il-milja ta' żminijiet, kif jgħidilna l-profeta Iżajja, titċarrat is-sema, titċarrat, dak huwa l-verb li juża Iżajja, titċarrat. U Alla jibgħat wieħed mis-seba' arkanġli tiegħu. U fejn jibgħatu? Jibgħatu Nazaret. Luqa huwa ċar ħafna jiftaħ it-tieni parti tal-Vanġelu billi jgħid fis-siċċar l-Anġlu Gabriel ġemi bowt innutaw il-verb ġemi bowt ġifieri Alla bagħtu f'Belt tal-Galilija jisimha Nazaret għan ċebba marsa ma' raġel jismu Giuseppi mid-dar ta' David u x-xebba kien jisimha Marija. Gabriel il-din ix-xebba iwaslilha aħbar tas-sew sabiħa. Jistedina jekk hija trid issir l-omm ta' Alla. Din ix-xebba li kienet għadha għarusa ma' Giuseppi joqogħdu Nazaret infixlet meta kellima b'dan il-mod Gabriel. Imma Gabriel kellima bi kliem bibliku. Alla l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-Għoli tixħet id-del tagħha fuqek. Meta din ix-xebba ta' Nazaret semet il-kelma del, ftakret fid-del tal-Antik Testament li kien ifisser Alla magħna. U ta' l-prova l-oħra ta' qarib ta' Eliżabetta. Meta x-xebba ta' Nazaret Mirjam semet dan il-kliem, ħieġ minn fom Gabriel baxxiet rasha u qalet hawn jien il-qaddejja tal-mulej. Nazaret hemm plakka bil-Latin li tgħid hekk li bent Alla hawnhekk hawn sar bniedem.